Fl-aħħar ġimgħa il-poplu Malti kollu żgur li kienet jitkellem dwar il-coronavirus li kompla jirsaq viċin Malta, l-iskandlu fil-korp tal-pulizija, it-taħlit ta' skart suppost sorted out fil-Matab u d-diżastru sħiħ fl-isptar San Luqa mmexxi minn Stewart Healthcare li qed ikomplu jieħdu l-flus tal-Maltin u l-Awċin mingħajr ma jirritornaw xejn lura. Madankollu, il-Prim Ministru Robert Abela f'kollegament ta' madwar 20 minuta fuq l-istazzjon tar-radju Laburista injora dak kollu li xtaqgħu jisimgħu dwaru l-Maltin u l-Awċin u tkellem biss dwar laqa li kellu barra minn Malta, laqa li fiha għadu ma ntlaħaq l-ebda ftehim. Fl-aħħar sigħat komplew joħorġu aħbarijiet koroħ dwar il-coronavirus li issa ħalla żewġ vittmi fl-Italja, pass bot minn Malta li fih qed ikomplu jikbru l-każijiet ta' nies infettati bil-virus u bosta lokalitajiet issa qed jinżammu magħluqa. Iżda minkejja li ninsabu pass bot minn dan kollu, ħafna nies jivvjaġġaw bl-ajru bil-baħar mill-Italja għal Malta u viċi versa ta' kuljum, Robert Abela naqas milli jserraħ moħħ iċ-ċittadini ta' Malta u Għawdex. Fl-aħħar ġimgħa ħarġet aħbar wara oħra dwar l-iskandlu li damdam lill-korp tal-pulizija li kompla jikber minn barra stejjer ta' eluf ta' euro fi ħlasijiet minn taħt, inkixfu wkoll stejjer ta' teddid fuq uffiċjali oħra tal-pulizija, relazzjonijiet intimi bejn pulizija f'forma ta' tpattija, serq ta' fuel, xibka ta' ħbiberiji, ċittazzjonijiet maħfura b'mod abbużiv u ħafna aktar. Iżda dwar dan il-Prim Ministru ma qal xejn. Fl-aħħar 24 sija Net News iżvela li numru sostanzjali ta' skart għadu jitħallat u jinxteħed bla doċċ il-Matab mingħajr separazzjoni ta' xejn, mingħajr is-sorted out li tant ftaħar biha l-Gvern Laburista minkejja li l-familji Maltin qed jisseparaw fi djarhom. Però lanqas dwar dan ma tkellem il-Prim Ministru waqt l-intervista tiegħu fuq One Radio. Minkejja li mill-filmati u ritratti li għaddew diversi persuni lil Net News huwa evidenti li l-Al Vitals u lanqas Stewart fil-binja tal-Isptar San Luqa ma għamlu assolutament xejn dwar dan ukoll il-Prim Ministru ta' Malta ma tkellem xejn. 20 minuta ta' intervista li minna ħafna stennew li tal-inqas jiġi mitkellem imqar suġġett wieħed minn dak li rid jisma' dwaru l-poplu Malti. Iżda għaddit ġimgħa oħra u Robert Abela baqa' jaħrab mis-suġġetti li l-iktar jolqtu lil Maltin u l-Awċin.